Bir-riċerka li saret minn Noel Aquilina mid-Dipartiment tal-Kimika, Sara Fenek mill-Fakultà tax-Xjenza u Ryan Vella mill-Aġenzija Spazjali Ewropea joħroġ ċar li pajjiżna diġà mar lura għall-istess problemi ta' traffiku li konna mdorrijin bihom u għalkemm il-karozzi kienu sparixxew mit-toroq bejn Marzu u April, sa Ottubru kollox kien business as usual. Dan kollu joħroġ minn dak li ġie pubblikat f'edizzjoni speċjali tal-magazzine Cities in Lockdown: Implications of COVID-19 for the Air Quality and Urban Environmental Health. Kif wieħed kien jistenna traffiku u l-kwalità tal-arja ġew affettwati minħabba l-pandemija tal-COVID-19 li laqtet il-pajjiżna f'Marzu tas-sena l-oħra u f'April tal-2020 it-traffiku f'Malta kien naqas b'50% ikkumparat mar-riċerka li saret f'April tas-sena 2019. Dan wara li bosta miżuri kellhom jiddaħħlu fis-seħħ sabiex l-imxija tal-COVID-19 tiġi kontrollata f'pajjiżna. Jidher ukoll illi meta numri ta' miżuri tneħħew u li l-iskejjel f'Malta reġgħu fetħu f'Ottubru tas-sena li għaddiet, it-traffiku reġa' żdied b'mod sostenzjali illi laħaq il-livell tal-2019. Dan l-istudju dwar it-tniġġis fl-arja sar fl-Imsida, iż-Żejtun u fl-Arb Għawdex. Interessanti li fl-Imsida minħabba li t-tniġġis fl-arja naqas drastikament waqt il-lockdown, gassijiet oħrajn fl-arja telgħu għal-livell ta' 61%, gassijiet magħrufa bħala O3 li jistgħu jaffettwaw lil saħħitna b'mod negattiv.